Is-sena 2021 kienet sena oħra li fija Malta tilfet bosta mill-ulieda, personalitajiet u nies li għamlu isem f'pajjiżna u li minn xtutna kienu fost dawk li ħallewna matul l-2021. Fil-bidu tas-sena propjament fit-3 ta' Jannar ħallina Anthony D'Amato tad-diski. Tony D'Amato mitfletta ta' 75 sena wara li qatta 60 sena fil-ħanut tad-diski fil-Belt. L-aħħar ta' Jannar propjament fid-29 ta' Jannar mit Joe Micallef Staffraċ, l-eks Ministru Laburista u ġgant fil-ġurnalizmu. Micallef Staffraċ kien spiċċa anke interdezzjat u anke matul ħajtu taħt il-ħakma Ingliża mar il-ħabs minħabba karikatura li kien għamel. Fit-8 ta' frar miet id-Dulċir Neriku Zammitu fis-17 ta' frar miet Monsinjur Ġwan Azzoppardi li kien kuratur tal-Mużew tal-Katedral tal-Imdina. Jibqa' nfakkar kemm kien skular kbir. L-eks direttur ġenerali tal-GRTU Vince Farrugia miet fil-25 ta' frar fl-età ta' 77 sena fil-waqt li fil-15 ta' Marzu raħal ġdid bekka għat-telfa ta' Tony Bezzina. Bezzina għamel 43 sena bħala president tat-tim tal-futbol tal-Hibernians u fi żmien il-klabb rebaħ bosta unuri. Il-Pawlisti huma grati ferm għal marka li ħalla Tony Bezzina. L-aħħar ta' Marzu l-ġurnalizmu tilef raġel ieħor kbir mit Godfrey Grima, il-ġurnalist veteran li ta' kontribut qawwi fil-qasam ġurnalistiku anke internazzjonali fejn ħaddem mal-Financial Times. L-ewwel semmejna li Malta tilfet wieħed mill-ġganti fil-ġurnalizmu u fl-20 ta' Mejju tlifna editur mustaċċun Felix Aġus jew Feliċ kif bosta kienu jafuh mitfleta ta' 73 sena. Kellu karriera ta' kważi nof seklu u ħadem fil-medja laburista ġenwinità u rispett kbir. Dakinhar ta' tħabbira tal-mewt tiegħu One News kien kiteb li jħossu orfni għaliex Feliċ kien il-missier ta' bosta ġurnalisti li bdew ma' One News. F'Mejju miet Joseph Darmanin, ex-President tal-Kamra tal-Kummerċ, u fl-aħħar xahar imsemmi miet Patri Ġwan Xerri li ħadem għal foqra fil-missjoni fil-Brażil. Il-memorja tal-Patri Dominikan ġiet onorata fl-aħħar investitura ta' Jum ir-Repubblika. F'Ġunju tħabbret il-mewt tal-Professur Malti Edward De Bono, akkademiku tabib ta' fama dinjija. Fil-21 ta' Wissu miet Giusy Grech, l-ex-champion tad-dinja tal-biljard, u kien ħalla din id-dinja fl-età ta' 66 sena. Fit-8 ta' Settembru miet ix-xjentist u kittieb Guido Lafranco, filwaqt li fil-11 ta' Ottubru miet l-imprenditur ħamrunista qalb kbira Alfons Farrugia. F'Ottubru wkoll miet Croce Bonaci, meqjus bħala wieħed mill-aqwa dulċiera f'Malta. Fi-27 ta' Ottubru miet l-attur komiku Joe De Bono wara li kien marat bl-ALS. Fl-aħħar ta' Ottubru miet l-imħallef emeritu Lino Farrugia Sacco. Farrugia Sacco jibqa' nfakkar għal kontribut kbir li ta' lill-isport Malti. F'Novembru mietet il-Baronessa Christian Ramsey Scicluna, is-sit u d-direttur maniġerjali ta' Palazzo Parisio fin-Naxxar. Fit-18 ta' Diċembru mbagħad Malta bkiet it-telfa ta' Enzo Guzman, il-kantant Malti li tant ħabb il-mużika Maltija u ta' ħajtu għalija kemm daqqew kanzunetti tiegħu biex ifakru il-memorja tiegħu. Enzo Guzman miet il-Kanada fl-età ta' 74 sena. L-aħħar tas-sena 2021 propjament fit-28 ta' Diċembru miet il-Professur Albert Fenek. Il-Professur Fenek ta' kontribut qawwi fil-qasam tal-kardjoloġija u flimkien mal-kardjologu Alex Manxe kien il-fundatur tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija f'Malta u serva fil-Parlament Malti bħala deputat nazzjonalista għal 3 snin.